F'iktar ħidma ta' Salvataġġ, il-Forzi Armati Maltin salvaw 370 immigrant li sabu ruħhom f'diffikultà fi bħra fiż-żona Maltija għat-tiftix u s-salvataġġ. L-ewwel grupp ta' immigranti b'124 immigrant ġie salvat bejn il-lejl ta' tlieta u l-erbgħa bl-immigranti jittellu fuq il-lanċa tal-Armata P21. F'ħidma oħra ta' salvataġġ is-soldati tal-Armata salvaw grupp ieħor ta' 147 immigrant. Huma iddaħħlu f'pajjiżna abbord il-lanċa P61 għal ħabta tal-11 ta' filgħodu. L-immigranti ġew salvati minn żewġ dgħajjes, waħda bi 63 immigrant u oħra b'280 immigrant abbord. Għal ħabta ta' nofsinhar l-Armata salvat dgħajs oħra b'99 immigrant u ma nataw l-ewwel għajnuna u ddaħlu Malta fit-3:30 ta' wara nofsinhar. L-immigranti ddaħlu kollha f'Xatt it-Tiben. Il-jum tal-erbgħa kien wieħed mill-aktar jiem impenjattivi għall Forzi Armati ta' Malta. B'ħafna soldati fl-Armata ħadmu bla waqfien f'operazzjonijiet ta' salvataġġ sabiex isalvaw il-ħajja tal-immigranti li kienu f'nofs ta' baħar f'diffikultà u f'kundizzjonijiet imwera li ma jagħmlux ġieħ lil persuna umana. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.